Fit-3 ta' Novembru, il-Fondazzjoni Marigold se tkun qed torganizza l-ewwel 4x4 rally b'rabta mal-kampanja tal-għarfien dwar il-kanċer tal-prostata Movember. F'konferenza tal-aħbarijiet fil-pitch tal-waterpolo ta' Birebbuġa fl-isfond ta' numru ta' vetturi 4x4, mart il-Prim Ministru Chairperson tal-Fondazzjoni Marigold, is-Sinjura Michelle Muscat, spjegat li din ir-rally se tkun parti mill-kampanja li Marigold se tkun qed tagħmel fix-xahar ta' Novembru. Il-4x4 hija miftuħa nisa għall-irġiel għax kulħadd isuq 4x4, imma forsi għandha aktar lat maskili tagħha wkoll. Aħna qed nistiednu l kulħadd kull min għandu 4x4 biex jiġi l-ewwel nett biex aħna għaddejjin mit-triq inqajmu kuxjenza dwar l-importanza li nċekkjaw lil nfusna li kulħadd jiċċekkja lilu nnifsu, imma wkoll nagħmlu fundraising li tmur għal din il-kawża. L-organizzatur tar-rally John Bundy spjega li wara s-suċċess tal-Pink October Bike Ride issa se ssir din ir-rally li għalija huma mistiedna daw kollha li għandhom vettura 4x4, inkluż karozzi. Nistiednu l-kull min għandu 4x4, kull tip ta' 4x4, tista' tkun karozza 4x4. Aħna mhux se mmorru nitilgħu mal-blat jew ngħaddu minn ġol ilma, se nagħmlu rally vjaġġ minn Birebbuġa fejn il-Freeport sa ċirkewwa Malta, mbagħad naqbdu l-vapuri tal-Go Channel insuq mbagħad mill-Imġar sa Ħondoq fejn ninaqdu hemmhekk fl-aħħar flimkien u kulħadd qatta l-ġurnata tiegħu kif jixtieq ġewwa Għawdex. Biex wieħed jipparteċipa jrid iħallas 20 euro. Donazzjonijiet li se jmorru kollha l-Fondazzjoni Marigold u l-kampanja tagħha Movember. Idħol fuq għan.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq Għan permezz ta' One Play.